It-tnejn filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu laqa mal-promoturi tal-kawża tal-kanonizzazzjoni ta' Henry Wienez Casolani, Stefani u Anthony Quintano flimkien ma' Sor Cecilia li tiġi t-tifla tal-koppja Casolani. Wa' din il-laqa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech faħħar id-dedikazzjoni u d-determinazzjoni tagħhom fil-proċess li jista' jwassal biex l-ewwel koppja Maltija tkun iddikjarati qaddisa. Matul din il-laqa Stefani u Anthony Quintano rrakkuntaw il-proċess ta' kif propju waslu sawn koppja deskritta bħala umli u li dejjem kienet tara kif setejn lil dawk li kienu fil-bżonn. Huma rrakkuntaw dwar meta Henry tilef lil-loħtu u li tant kien ħada bi kbira li beda jibati mid-diabete. Infatti fi żmien qasir huwa beda jitlef id-dawl tajneħ tant li kien isiba ferm diffiċli biex jaqra. Imbagħad wara li kien għamel weda lil Adeodata Pisani u wara 3 snin ibati minn nuqqas ta' dawl fajneħ huwa beda jara. Meta Stefani bdiet tagħmel riċerka dwar kif Henry reġa' beda jara, it-tobba kienu qalu li kien intervent mirakolus u r-riċerka komplit minn hemm fejn matul is-snin bdew ħerġin il-virtujiet ta' din il-koppja. Għaldaqstant fl-aħħar xhur ingħalqet l-inkjesta djoċesana bid-dokumenti kollha miġbura issa jinsabu Ruma sabiex ikompli l-proċess. Iż-żewġ Maltin ilhom mill-2015 għaddejjin minn dan il-proċess b'esperti jikkonfermaw li jkun jeħtieġ żewġ mirakli biex huma jsiru qaddisin, l-ewwel biex ikunu ddikjarati bejati, imbagħad biex jiġu kanonizzati. Jekk dan il-proċess jitlesta b'suċċess, Ines u Henry Casolani ikunu l-ewwel koppja minn pajjiżna li jkunu għaddew flimkien għal kanonizzazzjoni. Il-każ ta' Henry Wienez Casolani huwa ferm rari tant li m'hawnx aktar minn 15 il-koppja fid-dinja li għaddew minn dan il-proċess.